Nar il-ħadd li ġej il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza mass meeting ieħor bħala parti minn din il-kampanja elettorali bit-tema Nies ġdid. Dan il-mass meeting isegwi s-suċċess tal-avveniment tal-ħadd li għadda fejn fis-Siġġiewi spikka l-entużjażmu kbir qalb il-familji u żgħażagħ preżenti. Dan kollu f'atmosfera ta' divertiment u b'apport sħiħ lejn il-proposti li qed iressaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista minn ġimgħa għall-oħra. F'kummenti ma' Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello ħeġġeġ lill-poplu sabiex nhar il-ħadd li ġej jattendi għal-meeting f'dik li hu sejjaħ festa ta' tama. Mass meeting ieħor il-ħadd illi ġej ġewwa l-Mosta. U allura jiena nistieden kulħadd sabiex jiġu għal-mass meeting ħalli jkollna massa kbira ta' nies illi jisimgħu il-messaġġ tal-partit, jisimgħu fuq kollox il-messaġġ tal-kap Alex Borg u hekk ukoll nagħmlu nhar il-ħadd li ġej ġewwa l-Mosta fil-triq ta' quddiem il-Knisja festa sabiħa, festa oħra ta' kuraġġ, ta' entużjażmu. Il-mass meeting tal-ħadd se jsir fit-triq il-Kungress Ewkaristiku fil-Mosta u se jibda bil-warm-up għal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar biex imbagħad fis-6 u nofs ta' filgħaxija jitwassal id-diskors tant mistenni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn se jkompli jispjega il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna.